Fil-mutilazzjoni ġenitali tan-nisa titneħħa parti mill-ġenitali tagħhom. Dan ma jsirx għal raġunijiet mediċi iżda minħabba tradizzjonijiet u kulturi f'pajjiżi bħas Somalja, l-Etjopja u l-Eġittu. Minn barra tbatija li għaddu minnha n-nisa, din il-prattika tħalli reperkussjonijiet fiżiċi fosthom u ġieħ akbar fil-ħlas. Studju kummissjonat mill-Istitut Ewropew għall-Ekwalità tal-Ġeneru juru li bejn 39% u 57% tan-nisa immigranti f'Malta li ġejjin minn pajjiżi tat-tielet dinja jgħaddu minn dan it-tip ta' martirju. Madwar 4 snin ilu, pajjiżna daħħal liġi kontra din it-tip ta' proċedura minħabba l-possibilità li tidħol f'Malta u anke minħabba li din il-prattika hija meqjusa vjolenza fuq il-bniet. Dr. Rebecca Muscat mill-Fondazzjoni għad-Drittijiet tan-Nisa qalet li l-parteċipanti fl-istudju semmew li din il-prattika jagħmluha biex ikun hemm inqas rati ta' prostituzzjoni u biex il-mara ma tbiddilx lir-raġel. Minn daw il-focus groups ir-riżulta li l-parteċipanti ma kinux jafu x'tejt il-liġi u qatt ma kienu semaw jew ġew mitkellma Malta fuq l-FGM u għalhekk kollha rrakkomandaw li jingħataw iktar informazzjoni u li jkun hemm iktar edukazzjoni. Il-Ministru għall-Ugwaljanza Helena Dalli fissiret ir-riżultati tal-istudju bħala xokkanti u qalet li ser isiru aktar kampanji ta' għarfien fost il-komunitajiet li jgħixu f'Malta. Nkunu qegħdin noffru support il dawn it-tfajliet u lin-nisa u kif ħanaraw illi kemm jista' jkun din il-prattika aħna qabel konna naqrawha jew nitalmuha fil-lezzjonijiet tal-antropoloġija, ma llum din il-problema għandha wiċċ għax qegħdin naraw dawk it-tfajliet u dawk in-nisa illi fil-fatt għaddew minn dan il-proċess. U allura la nafu li għandna dawn in-nies hawnhekk aħna rridu naraw kif nistgħu ngħinu sabiex Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.